Il-Kunsillier Nazzjonalista ta' Birkirkara Justin Xkembri li huwa parti integrali mill-fazzjoni Delija sejjaħ lid-deputati mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil bħala nies egoisti, supervi u bigos kbar. Xkembri għal dan hekk kif tqabbad mill-kap nazzjonalista Adrian Delija sabiex jindirizza lill-Kunsilliera Nazzjonalisti qabel bdew jivvutaw f'mozzjoni ta' fiduċja li sejħet fil-konfront ta' Adrian Delija. Biex il-Partit Nazzjonalista jirbaħ fuq l-indifferenza, fuq is-supervja, fuq l-omertà u l-oppressjoni tal-kelma, fuq ir-reba, fuq l-egos kbar, fuq l-egoizmu. Xkembri għamel diskors mimli attakki lejn il-fazzjoni Busuttil. Akkużhom dak li tant jippritkaw għalilhom li mhux qed jirrispettaw id-demokrazija għax ma ċċettawx lil Delija kap. Illum jien qiegħed nażel biex nidher qudiemkom sabiex niddefendi l-legat tad-demokrazija. U ma nistax ma nkunx qiegħed niddefendi il-prinċipju fundamentali tad-demokrazija u allura s-saltna ta' dritt illi kważi sentejn ilu għażlu fuq bidla statutorja tal-kap preċedenti lil Adrian Delija bħala l-kap tal-partit. Huma għamlu għażla ferm importanti. Ikollna minn fostna li b'intenzjoni attakkaw lill-bandiera. Illi b'intenzjoni attakkaw lil min qiegħed jirrappreżentana fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż hija inaċċettabbli. Iva, hija inaċċettabbli li dan il-partit qed ikun imxekkel minn ftit li akkosta kollox mhumiex qegħdin jonoraw il-vot demokratiku tat-tesserat. Jekk qabel xejn ma nirrispettawx id-demokrazija hawn ġew stess. Min verament irid isalva d-demokrazija irid jemmen fil-Partit Nazzjonalista li għandu kap wieħed biss. Saħansitra akkuża lill-fazzjoni Busuttil li weldu kultura antidemokratika. Lillum wellidna sfortunatament kultura antidemokratika. Xkembri tkellem dwar id-diviżjoni u l-firda li hemm fil-Partit Nazzjonalista u waqt li ta' Busuttil bħal Claudio Grek jgħidu li fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx fazzjonijiet u li din hija bispin tal-Partit Laburista, Xkembri kien ċar fi kliemu u qal li llum il-Partit Nazzjonalista huwa mifrud f'żewġ fazzjonijiet. Qegħdin hawnhekk mifruda f'żewġ fazzjonijiet. Mhu qiegħed ngħid l-ebda sigriet il-partit illum huwa maqsum f'żewġ fazzjonijiet. Eżattament għaliex dan il-partit inqasam f'żewġ fazzjonijiet? Għaliex ħallejna lil dan il-Partit Nazzjonalista imur għall-elezzjoni f'Mejju li għadda b'diviżjoni interna? Bħal Adrian Delija Justin Xkembri akkuża lil fazzjoni tal-ex kap Busuttil b'mibeda u li jfittxu li attakkaw b'mod personali. Imkien. Ejjew ħbib tiegħi darba dejjem nelbu l-politika tal-konflitt, din il-politika tal-mibeda, imma qegħdin biss nattakkaw lil personalitajiet. Iżda skont Justin Xkembri l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn bidla mill-esponenti nazzjonalisti li jiffurmaw il-fazzjoni Busuttil. Li nbidlu l-uċuħ fil-mentalità. Appella lill-Kunsilliera sabiex jivvotaw iva għal Adrian Delija. Illum se nkunu qegħdin nivvotaw iva għal Partit Nazzjonalista, iva għal Adrian Delija għaliex fl-aħħar mill-aħħar is-sewwa jirbaħ żgur. B'Justin Xkembri anke jekk il-Kunsilliera kienu għadhom kif bdew jivvotaw, kien diġà ddikjara rebħa l Adrian Delija. Jien konvint il-rieda demokratika tal-maġġoranza illum se tagħżel iva għad-demokrazija. Hija din it-tama il-lejla nirbħu l-kol flimkien. U l-fazzjoni Busuttil għallhom iridu jerfu r-responsabilità. Fazzjoni li ma tridx lil Delija kap. Lillum kulħadd għandu responsabilità li jrid jerfaħħa mhux biss għallum, imma għal għada. Għax minn għada stess aħna il-kol flimkien se nkunu qegħdin inġeddu il-partit li għandu obbligu ikun oppożizzjoni effettiva. Xkembri li minn filgħodu ddikjara rebħa għal Delija qal il-vot tas-Sibt se jwassal sabiex fi żmien 3 snin il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Ħalli r-rebħa tal-lum tkun rebħa elettorali fi żmien 3 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.